L-ex Chief of Staff ta' Muscat Keith Schembri qatt ma kien meqjus bħala sospettat tul l-investigazzjoni dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Ikstqar l-ex Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar waqt ix-xhieda li kien qiegħed jagħti l-ġimgħa filgħodu fl-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Caruana Galizia. Kutajjar saħaq li huwa qatt ma bagħat sabiex jinterroga lil Schembri u lil Conrad Mizzi brabta ma li ġie żvelat dwar il-Panama Papers. Iżda sqar li fil-waqt li qatt ma interroga lid-direttur ta' Nexia BT Brian Tonna huwa interroga lil Karl Cini fl-2018, sentejn wara li ġew ippubblikati il-Panama Papers. Madankollu saħaq li mhux ċert jekk inġabrux xi dokumenti minn Nexia BT. Lawrence Kutajjar li rreżenja minn Kummissarju tal-Pulizija ftit wara r-reżenja ta' Joseph Muscat minn Prim Ministru saħaq li qatt ma tkellem ma' Muscat dwar il-Panama Papers u m'għandux idea jekk ta' taħtu qatt tkellmux mal-eks mexxej Laburista dwar dan u li ma jaħsibx li huwa qatt kellem lill-Ministru tal-Intern dwar dan is-suġġett lanqas. Mistoqsi x'għamlu l-Pulizija bit-tliet rapporti tal-FIAU brabta mal-kriżi tal-Panama Papers huwa saħaq illi mhux ċert u insista li brabta ma' dan il-każ dejjem imxew mal-pariri tal-Avukat Ġenerali Peter Grech. Huwa ammetta li r-rapport tal-FIAU ma qraħx kollu iżda taħt twila fuq. Lawrence Kutajjar żvela li waqt il-laqat li kienu jsiru brabta mal-investigazzjoni dwar l-assassinju kienu jattendu l-ex Prim Ministru Joseph Muscat, Keith Schembri, l-Avukat Ġenerali Itarno u Silvio Valletta. L-ex Kummissarju saħaq li huwa attenda l-laqa waħda dik brabta mal-maħfra preżidenzjali ta' Melvin Thoma. Huwa saħaq li kien jafda lil Silvio Valletta għax kien itih ir-riżultati fil-waqt l-istqar li sar jaf bil-ħbiberija li kellu ma' Jorgen Fenek wara illi preżenta r-riżenja f'Jannar illi għadda. Lawrence Kutajjar ikkonferma li meta Jorgen Fenek ġie arrestat huwa kien qalilhom illi għandu informazzjoni dwar korruzzjoni brabta ma' Keith Schembri u semma lil Nexia BT u McBridge. Iżda dan id-diskors baqa' ma ġiex investigat għaliex il-priorità, kompla Kutajjar, kien l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. L-ex Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar mistenni jerġa' jixef fit-2 ta' Settembru. Il-bord tal-inkjesta huwa mmexxi mill-imħallef emeritu Michael Mallija magħmul mill-Prim Imħallef Emeritu Joseph Said Pulicino u l-Imħallef Abigail Lofaro. L-avukati Jason Azzopardi u Terizko Mudini Kakija deru bħala parti ċivili għal familja Caruana Galizia fil-waqt li għal Lawrence Kutajjar der l-avukat Ezekiel Psajla.